Lima tiegħin ilkom laqgħa oħra flimkien għal programm Proprjetà minn wara kwinti, sensiela ta' programmi mwasla lilkom mill-Home Owners Association. Miegħi fl-istudio bħal dejjem Simon De Bono. Thank you, nirringrazzjak ġew tal-iltajtuna fosk. Grazzi, kellna programmi anke matul din il-ġimgħa interessanti, Simon, għatna diversi temi, jux hekk. Għax huma kurrenti li jaffettwa wissi din tal-DR. Il-Home Owners Association hija effettiva, għandna pereżempju kien ċemplina klient minn Birkirk Arem, sajt kbir qiegħda tinħadem. U kienet jiġġena trab ċempilna, murra kellimniom, ħadu Missouri, u għet jihdu tal-Missouri, u issa issi din l-kontrolli dak il-sajt, stidnuna biex nerġa morru fil-sajt fil-prezenza tagħhom biex nerġa' nkomplu nitkellmu. Jiġifieri l-effett tal-Home Owners Association hemmhekk qiegħda. U intom tistgħu tagħmlu differenza. Allura net kemm tibagħtu email homeownersmalta@gmail.com. Fejja l-kommenta bella, jew ċemplu 794-466-88, noħdu kommenta tal-lebatu l-obkaġ, inti għetturi li t-ixtit t-soċa ruħek mal-homeowners. Imman bat imma affarijiet oħrajn li t-ista tagħmlu biex tgħinu. L-huma sempliċi, morru fil-Facebook page tagħna u jekk hemm artiklu jogħġobkom għamlu share. Lilna ħin kollu jibblokkawna, aħna bla flus naħdmu, aħna kollox volontarjat, ma nħodux nagħmlu dal-100 euro u dal-500 euro boost bħal ma jagħmlu daw tal-politika. Right? Aħna organic. Mela itlu wara l-Homeowners Association fuq il-Facebook. U jekk joġobkom kemm tafsu xejn. U xejn jaħma ma fuq il-wall tagħkom u bagħtu bil-messenger għand il-ħbieb tagħkom. U dik tagħmel differenza. Iktar nies jaraw il-messaġġ tagħna, iktar hemm fuq jagħtu kasna. Għax aħna li rridu nagħmlu li ninfluwenzaw hemm fuq u li nedukaw in-nies li hemm bżonn nirrispettaw in-nies, hemm bżonn nirrispettaw il-ġar. Prosit ta' dik l-introduzzjoni, Simon, ħaniqfu ftit reklami lura hawnhekk biex niddiskutu anke temi oħra. Ħafna minnhom ukoll wara kollox kif qala Simon relatati anke mal-ħajja tagħna ta' kuljum u l-proprjetà. Lura hawnhekk wara dik għall-waqfa ta' reklami biex inkomplu nitkellmu, niddiskutu diversi temi. Se niddiskutu anke il-prostituzzjoni ukoll fid-dawl ta' dina. Allora il-bidla biex ngħidu hekk fil-liġi tal-prostituzzjoni x'qed jiġri eżatt? Mela, ħan niddikjaraw x'inhu l-interess tagħna. Aħna Home Owners Association u aħna il-mantra tagħna hija sempliċi, aħna nixtiequ ngħixu fil-kwiet tal-paċi ta' darna. Hija wis biex titlob di. Issa, il-ħab daw bil-proposti li qegħdin jagħmlu, ħajjiġi operaw, ġo blokok fejn ngħixu aħna. Għax mhux ħadkun rejat iktar. Mela jiena qiegħed għall-kwiet ġol l-appartament tiegħi. Tiġi aħba tixtri l-appartament faċċata tiegħi u tibda ddaħħal il-klijenti u tibda tagħmel prostituzzjoni. Mal-aħba mbagħad tiġi l-mafja. Għax hekk għaw xi figura hawnhekk li jekk inti tikkalkula li ħanibda nippromovu Malta bħala destinazzjoni għas sess li tista' tiġi tmur mal-ħab Malta. Palma jamli naf Bali, jow Thailand, jow Bangkok, ma nax fejna, minix mitħel fejem dal-affarijiet. Għarajt, mela ħanna kena 2.5 miljoni. Li 10% minnom jiġu biex jumorru mal-ħab. Għax s-sissa ħanna bda nirreklaw ma Malta li tista tiġi mal-ħab u ma tiġi xarrestat Malta. Mela, dan u kwarta miljon. Mela, minn fejn ħaj operaw? Mill-blokok tagħna. Mela ġol blokka tagħna ħajkolli ħab qed joperaw, il-klijenti li jdu jmorru mal-ħab qed jimxu ġol komun tiegħi u l-mafja, il-pimps, ġol blokka tiegħi, għax dik meta jkollok aħba ġo appartament ikun hemm il-pimp biex għala xi ħaġa jidħollu jintervjenu jmur jiġbor flus. Meta jiena jiġifieri fil-landing hemm l-appartament tal-aħbaw u l-appartament tiegħi jiena għandi tfal hemmhekk. U l-mara għandha r-raġel. Jint ma taħroġ ir-raġel mhux ħadd tittantaħ il-qaħba. U ejja m'intom bis-serjetà men. Bis-serjetà. U da qegħdin qumu fl-aħħar, da bdejna ngħidhom fil-bidu. Imissa taf kif ni aħna ngħidu l-ewwel. Joqdu jitħubrina u jiżuffettjawna. U mbagħad kulħadd bil-mod qed jiġi, ħanwis jien estate agent. Ara taħsibx li ħajin nixxek bih. Appartament. Jew dar fejjem il-ħab fl-akwata. In sija. Diġa għanna l-problemi edin jajdu l-istad kol ħajbda irrabbu il-pjanti tal-ħaxixa, kull wieħed ħajkollu dritt irrabbi. Mela ħajkollok il-ħaxixa.
u ħajkollok il-ħab. U da xi ħadd ħajjiġi jew fuq flusu jiddejjen 200,000 jew kwarta miljun u nofs miljun jew miljun biex jixtru proprjetà f'dik la kwarta insija. Insija. Jiġi aħna biex inżommu l-mafja kuntenti li sta jqaħbu n-nisa li huma kollha white slaves, eh? Li xi ħadd jiġi sissa ħadd ma konvinċin li inti min jeddek tista' tmur u ssir aħba jien ma nemmina qatt. Qatt. L-inti min jeddek tmur ma 20 raġel f'ġurnata ma nemmina qatt. Daw traffikati kunu u l-figuri tjużi ċar, dan kan kien language schools qegħdin kienet jgħid l-pulizija li qabduhom qed iġibu l-Kolombjani. Fil-fatt aħna fir-real estate kellna żieda fir request ta' residential accommodation mill-Kolombjan, u dejjem kien ngħid kemm istramba di. Rajt jiġi mill-Kolombja naħa l-oħra tal-Atlantiku qed jiġu Malta biex jitalmu l-Ingliż, imbess sa tagħmel xejn, kien qed iġibuhom u mbagħad jittraffikawhom. Da li qegħdin nagħmlu u di hemm bżonn li tieqafux, da m'għandu ebda mandat il-gvern, u mbagħad iridu hemm xi ħaġa oħra ti tissir investigazzjoni. Imma daw x'inhi dil-ħeġġa li l-prostituzzjoni tiġi legali, min għandu l-interess? U risposta tiegħi hija ċara, jien hekk nifhimha, min qed jigwadanja l-prostituzzjoni? X'da hemm xi ħadd ġo xi partit għaddejjin xi flus hemm xi interventi biex di tiġi għax jien tkellimt ma' n-nies, m'għaddi Malt għajċ ma' wieħed li di jaqbel magħha u qed niddiskutu għalli ħanagħmlu għadi. Issa, di kienet għalt waħda segretarja parlamentari li ma diċem, għal ħafna raġunijiet xej minnom u ma tajbin. U issa marret għant avukat li forsi għana għar iktar serju. Issa għedha għoddim l-Owen, għoddim il-Ministru Owen Bonnici u hemm dil-koalazzjoni for human trafficking, hemm diversi għadit li għedin mumma u għed jajdu l-usma jimporta taddot tal-pozizjoni, timbid il-pozizjoni minn dik li kienem qablek, dik t-neħħiet issa, mandiġ taqsam. Issa nista' jkunna naqra serjeta, aħna Maltin u għanna dritt nejxu fil-paċċa ta' darna mingħajr ma ġibuna l-perukulu fil-pjan tagħna, fil-blokka tagħna. Jiġifieri, jiġifieri aħna ħan niġu l-latrina, mhux l-latrina tal-Ewropa, naħseb il-latrina tad-dinja ħan niġu. Kemm jista' jkun iktar minn 3 miljun turist f'sena? Ħan ġibu l-ħmieċ il-laqx issa? Rajt, mbott il-mart, mbott il-violent, immaġina jkollok il-mafja fil-blokka tijak. Il-mafja fil-blokka tijak, u għandek it-tfal. Rajt, beħta droga, xon osom jamlu, pedofilja, rajt, traffikar ta' nis, ġol, blokka, mux paċe fil-ta. Ta' jtisma, daw l-affert jġu paċe fil, mela jena laqwa li t-sur paċe, jek maħoġux mil-paċe fil, forse nħallu mesiru għamek, fil-blokka tijak. Għax la darba tiġi legali, la għas tista t-rapport għal-polizija. Xumma t-tlajar jiġi legali. Għax il-prostituzzjoni propja, mux illegali, it-tlajar, t-sollecitar. L-inti t-mur fuq brida mu t-ħajru jiġi miegħek. U dur. Umbagħad, jiġi aħna rridu neċċellaw li ħan iġu ċ-ċentru tad-dinja ta' traffikar tan-nisa. Jiġi daw laqdiet kollha li jaqbżu għad-drittijiet tan-nisa. Da ħanna permettu f'Malta u daw il-miegħu mhux il-vulnerabbli. Iġi issa ħan nibdew nitax ma jistax ikun li jkollok il-mafja da traffikar kollu u mhux ħaj jqabdu iktar tfajliet vulnerabbli ġofja, da ma jistax nippretendu li mhux ħadd afferta. Meta kien ġi l-gaming Malta konna edna imma ma jistgħux jagħmlu l-gaming għal-Maltin, di għall-barranin biss. Imbagħad tara kien hemm dik il-logħba, kont qed nara television l-Ingilterra u ħin kollu jitilgħu biex toqgħod biex toqgħod bil-credit card tmur tilha bil-flus fuq l-logħba anke fuq l-futbol issa. Fint? Ix da għandhom tendenza li darba daħlu. Mbagħad jibdew jinxtedu u din hija ħażina ħafna. U issa jidher li m'hawnx min qed jebbak jgħadi. M'hawnx minn nies li qed jagħtu l-fiduċja tagħhom u qed jisma' din hija idea tajba hija ħon komplu nagħmluha. Ix jekk jogħġbok Ministru Owen Bonnici di otola. Itfaxħa fil-dazbin fej suppost edha ma l-ħmieċ kollu l-laqx ta' d-dinja. Aħna li konna l-ħab ġo blokok tagħna u li konna l-mafja ġo blokok tagħna fejn ngħixu u ġo toroq tagħna u li sta jikkellmu ma' tfal tagħna u li rġilu n-nisa aħna ma dik ma rridux u ma naħsibx li hawn min irida di. Jien m'arx minn ivvinta
u minn iventa ma diċem. Għanajt good riddance to bad rubbish. This is bad rubbish, army. Army, soċieta Maltija m'għandix bżonnhom dawn l-affarijiet. U l-assistent kummissarju tkellmet dwar l-evażjoni tat-taxxa fejn donna Isa qed tgħid li se tkun se tikkonċentra aktar hemm ħa tagħti priorità lil dawk illi evadu t-taxxa biex jieħdu dak l-ħaq. Jiena personali qed ninkwieta naqra biha din. Rajt għax qabel inti tħallas it-taxxa, u mbagħad jekk kien hemm xi disputi bad Election Tax Commission jgħid isma' aħna qegħdin għandha bżonn tħallas taqsek u tħallasha u setid. Issa qegħdin jgħidu meta nabduk bl-evażjoni tat-taxxa issa ħadd idħol il-pulizija fiha. Jiġifieri il-pulizija mhux ħetlu fil-prostituzzjoni u fit-traffikar tan-nisa u fil-mafja fil-blokok tiegħek u fit-traffikar ta' droga. Minn ma jħallas ma jiġbox irċevuta tal-vett. Ħajtħol fiha l-pulizija tgħidu isma' issa ale. Issa jekk ħajtlu fiha il-pulizija. Ir-reġija qabel kienu tellawna tabella li kellha dak in-numru l-ħomor. Ta' kemm saru konveni dal-aħħar 10 xhur. U kemm hemm minnhom li ħadu lon tal-bank u kemm hemm minnhom li ħarġu cash. U di tabella jekk inħarsu leha u noddu l-aħħar 10 xhur kemm daħal cash fil-proprjetà, dak huma 4 biljun euro. 4,000 miljun euro daħlu fil-proprjetà cash. Right? Issa, ħanabdu ma xi xieħa qed biħi tiġġiġ miż-żejtun bid-dejn lill-fqar, dik l-evażjoni tat-taxxa jew l-4 biljun 4,000 miljun li daħlu fil-proprjetà. Għax diki, jekk inti ħataqbad il-mafja l-kbira li qed iddaħħal il-flus fil-proprjetà, rajt qed tagħmel il-ġid. Imma issa ħanawdu nabdu maż-żgħir għax dik hija. Ħantellaw in-numri, ħanabdu erba' nsalbuhom, għax issa tnajdu ħan nirfgħuhom il-ħabs, eh? Ekku. Għax jekk jitlu l-pulizija biex jitfgħu il-ħabs jitlu l-pulizija. Rajt? Imma il-mafja l-kbar, il-mijiet ta' miljuni, maħniex ħanarawhom, għax jien ma nafx li qed issir investigazzjoni fuq dan l-4 biljun li daħlu fil-proprjetà. Grazzi ħafna Simon, ħanieqfu hawnhekk għal ftit reklami meta niġu lura nitkellmu wkoll anke dwar il-kampanja li qed tuħosem fiha il-Homeowners Association il-kampanja li qed jieħusem anke kważi inti b'mod personali, mhux veru, Abortion in Malta Not in My Name. Fil-faċ kontatt dal-aħħar għatli xi ħaġa però meta eżattament meta xi ħadd isaqsik fuq l-abort għaliex l-abort huwa ħażina. Aħna pajjiż insara. U ngħidu għax il-Bibja u x'il-kmandamenti, ma fil-fatti iktar sempliċi. L-abort huwa ħażin. Għax di tirriżulta fil-qtil ta' bniedem innoċenti. Hemm kondizzjoni bażika fil-ġustizzja naturali li titransendi kwalinkwa reliġjon. Bniedem innoċenti ma tistax toqtlu għax huwa innoċenti. Issa l-baby ġolġu flom, żgur ma setax kellu ċans jagħmel reat kriminali, għax għadu fil-ġuf. Mela jekk hemm prova li bdiedem huwa innoċenti, huwa l-baby li m'għadux twilet. Mela, imma ħanħarsu nara lej kif aħna nittrattaw bdiedem ħati. Kriminal li qatel 12 mara. Mela x'nagħmlu? L-ewwel ninvestigaw x'għamel ħażin. U mbagħad inġibu l-provi. U mbagħad narrestawh. Meta jarrestawh u jkun lasa, skont il-liġi tagħna, inti għandek dritt kun taf x'inhu ma l-akkużi kontik, x'evidenza ġabru kontrik. U mbagħad intellaw intuħ id-dritt li jkollu avukat preżenti biex anki malli qed jitkellem jgħidu x'jista' jgħid u x'ma jista' jgħid biex jiddefendi l-pożizzjoni tiegħu. Għandu dritt li ma jitkellimx jekk ħaj jinkrimina ruħu. Jitla l-qorti, l-qorti tara li jekk għandek avukat, jekk m'għandekx avukat l-istat itik wieħed b'xejn. Hemm ċertu tista' ma tiddefendix ruħek, tħalli il-prosekuzzjoni ġib il-provi, u ma tgħidlu da m'hawnx provi sur mħallef laqas ħa niftaħ ħalqin. U mbagħad hemm ħafna proċeduri x'jista' ma jistax jingħad, il-livell ta' provi jkun għoli da mhux billi tgħid hekk tiġib il-provi biex tibek jan kellha ma tiġix aċċettata. U mbagħad il-maġistrat li mħallef jiddeċidi jekk inti x'ħati jew lo, għandek ċans mur ġuri u d-demet trial of your peers, nis bħalek biex jiddeġiru fuqek, un bat hemm il-limiti sentenzi. Malta ma nistgħux noqtlu l-nies iktar minn għalija il-forka kull ma tfadal for treason.
l-inti t-tredda d-iċi l-pajis. U dan t-tennis, eċi t-tredda xu l-pajis pal-lissa, naħseb t-ku jħoġu l-fora, ma irrit ikun steel cable, għax il-ħabel jenqata. Imma laqqas għal dawk in-nies ma namluha, mela kif tagħmela, m'għandux l-istess drittijiet il-baby li titwilġ, mhux human being da bħalna, mhux bniedem. Eżattament, u ċertament li l-kampanja anke mill-Homeowners Association u Simon De Bono se tkompli għaddejja fix-xhur li ġejjin. Simon, nitkellmu ftit issa dwar każ illi għajjem ukoll anke kontroversja u diversi diskussjonijiet fejn issa qegħdin naraw l-Kastell di Paris involut f'dana il-każ. Mela, jien Kastell di Paris kien jiena nafu bħala notar, President Ferriħi ħafna, ġenwi, kien is-sindku hekk Minister Żbalta ħallija. Ekku. U mbagħad kien ikkontesta l-elezzjoni, u mbagħad meta kien irreżenja xagħat kien ġi co-opted u spiċċa membru tal-Parlament. Issa, meta inti tkun notar li inti uffiċjal pubbliku bħala notar, għandek il-warrant biex tippratika f'isem il-gvern. U mbagħad tkun sidku. Mbagħad titluf membru parlamentari ikollok ċertu protezzjoni tiktar milli kollok jiena u inti. U da kien ħafi David ta' klienti jew li qed jgħid ta' ġurament u kien ġab xi provi li data 39,000 cash lil uffiċjal tal-gvern li kienet segretarja parlamentari. Ħafi David ġi da mhux qed jgħidha. Da klienti u marandu, għallus ma jina nishtiq namal affidavit, għax da kifluħ sit nishborom l-ura. U meta, mbagħad di tella tanti Commission of Standards, għax għallaj birek dal-membri tal-parlament, ma flok jixlom il-qorti bħali u bħalek għanna Commission of Standards, ma da avokat ukoll. U di jiddeċidu li għax ħaġa importanti u għamluwa. U dan sab, jiġri, di telat dil-bicċa xol tal-affidavit. Issa, meta dan il-notar bata liħ il-commissioner tal-standards, xaħat diġa kien jaf. U mar jeddu li ħajoqtlu, ħajoqtlu l-familja tijaw. U diqa daw printjata, ta' jġi da' mux għedni fitta, daw rapport u deret fil-kazzetti kolla li da' ek ġara. U mbagħad kien hemm xi meeting oħra, reġa' bata liħ il-notar, għaw il-commissioner, u ġi jeddu dik il-ġurnata li kellu jitla ġi xaħat ġab informazzjoni minn naħat għal-gvern, minn naħat għal-commission, forsenzi, u ma nafx daw il-karti minn il-parlament fej ikunu. Kien jafx qed jiġi minn nara l-kwinti. U reġa ġi jeddu t-tieni darba da li joqtlu li ilu l-familja tiegħu. Issa jiena jħujja u x'qed jiġri. Mela da uffiċjal pubbliku, ex-sindku, membru tal-parlament, u d-dim organu kostituzzjonal, x'naħseb il-Commission of Standards, hija xi qed jissottomatorha, jgħeddu ħdarbtej li joqtluh u l-familja tiegħu, u ebda wieħed minnhom jagħmel kwerela mal-Kummissarju tal-Pulizija. Biex kulħadd għandu waħda tarhom daħ ġiet xogħol minn jew mobil jgħidulu da. Ċempel in-numru tad-depa u ħellow, ħankellem x'ismu da Gafa, ħankellem il-Kummissarju Gafa. Da għaddoħ li qotluħ. Tista tidħol fi jessa? Tista tagħmlu lu protezzjoni mal-uffiċċju tiegħu u mad-dar mal-familja tiegħu? Xejn minn da? Xejn? Inti jiġifieri li għandna parlament kollha avukati, l-speaker avukat minn u ekspertur. Da l-Commission of Standards avukat. Right? Il-Prim Ministru avukat, il-Kap tal-Oppożizzjoni avukat. Jiġri da jgħeddu li joqtlu membru tal-parlament li għamel affidavit, da l-qasum folu, da affidavit, il-notar kiteb l-affidavit. Għadajt, u isu xej, mu xej. U għanna problema me l-FTF, u dal-gbarat koll avukati, iħallu għaddeja, isu xej, mu xej. Ma laħna failed state ġejna. Għax di, mux smajna, edha miktuba u ta' li għedduħ, li joqtluħ, u l-familja tijaw. Ekku. U għanna problema kbira di, da xie ġifiri, issa dan fuq jetta, da mux ċuċmalti bħali u bħalek. Membru tal-parlament, notar, il-konsil notarili ma jajdu xej,
Ma jiġix wieħed il-segretarju li konsillatri li jibat kwerela li l-polizija. Ta' kien medjet fuq xogħlu. Meme, fuq xogħlu. Dat jagħmel xogħol tan-notar di. U da ma jagħmlu xejn. U issa hawnhekk tiġi li aħna fail state għax din hija omertà. Omertà u omertà mill-mafja ġejja, jiġifieri l-kunsill notarili qed jagħmlu l-omertà. Membru minn tagħhom Ma tox tajlex ma rapportax, jena rajta, u bħal mandi parajnejn intom qed taqraw il-gazzetta wkoll u qed taqraw il-Facebook. Alright, u l-kunsill notarili li hija xi ħaġa legali, għandhom ċertu poteri, ma jagħmlu xejn, u l-Kamra tal-Avukati kollha ma jagħmlu xejn, u l-Pulizija, jiena żgur li l-Pulizija qed jaraw il-gazzetti bħal ma nara m'għandhom xi semmarju. Alright, u ma jagħmlu, u din kwetanti. Għax jien m'iniex qed nara li għandu police protection miegħu, jien m'iniex qed nara li min għeddu Jimmy Ġbur u qiegħed arrestat, għax ma jibgħatx lilu solitary confinement, mela biċċa tfajla ta' 20 sena dipendenti fuq droga ta' fahomek sa kemm mietet. Da s-serjetà ta' pajjiż. U inti taħseb li l-barranin taw l-offert mhux qed, plejer qal ċar aħna qed naqraw il-gazzetti laqqas għandu bżonn jagħmel translation bl-Ingliż qiegħda. Right? U daw l-affarijiet jinkwetawna. Mela jiena għaddin għaddin speed camera 5,000 iktar minn suppost faqqa li multa u jekk ikolli tnejn oħra joħdu l-licenzja. U da jista' jiġi xi ħadd tant notar jgħidu li joqtlu, jgħidet li joqtollu l-familja. U la l-Commission of Standards, la il-Segretarju jew Chairman jew ma nafx għandhom President tal-Kamra Noti, la l-Kap tal-Oppożizzjoni, la l-Prim Ministru, daw koll avukati ta'. Ekku. Ma jagħmlu kwerela il-Kummissarju tal-Pulizija ma l-ħana jekk x'tagħmel malli wara da programm ħammur nagħmel kwerela jien. Jien ċuċ Malti ħana ma nafx kif nagħmel ma ħanċempel xar biex jgħidli kif nagħmilha. Biex da jagħmlu lu protezzjoni mor jestawh minn għeddet li joqtlu u joqtollu l-familja tal-li kien qed jagħmel xogħlu. Ara fiex ġejna ta'. Ma naf ġew m'għandix ngħidlek itte. Grazzi Simon, tmiem il-programm tagħna proprjetà minn wara l-kwinti, tinsewx dawn il-programmi tistgħu tisimgħu tarawhom kuljum mit-tnejn sal-ġimgħa fis-seba' u nofs ta' filgħodu u fit-tmiem u nofs ta' filgħaxija u mbagħad fil-weekend fid-disa' u nofs ta' filgħodu u fis-sitta ta' filgħaxija. Tistgħu issegwu u tarawhom x'in tridu naturalment anke permezz tal-Facebook għaliex Simon jippostja il-programmi kollha u anke fuq il-YouTube channel tal-Homeowners Association.